jibqa' leali lejn Joseph Muscat. U b'dan il-mod li deputat u kandidat ta' tmexxija tal-Partit Laburista Robert Abela jiftaħ konferenza tal-aħbarijiet biex inidi l-kampanja tiegħu. Jiena bqajt leali lejn il-mexxej tal-partit tagħna u l-Prim Ministru sal-aħħar sekonda. Sansitra ma xi ħadd li jekk ikun Prim Ministru jitlob li Joseph Muscat biex ikun parti mill-kabinett tiegħu. Madankollu mistoqsi dwar il-patt imxajtan li tkellem dwaru ftit tal-jiem ilu, Abela ma rridx iwieġeb. Mistoqsi jekk ġieli kellimx lil Neville Gafa u qal li kellmu aktar minn darba, imma ma qalx dwar xiex. Ġurnalisti staqsew ukoll dwar il-miljuni f'direct orders li ħadu u martu fl-aħħar snin, fejn qal li kull ċenteżmu li ħadmu għalih. Dwar l-iskema tal-beħ tal-passaporti, Robert Abela qal li jrid iżomm din l-iskema, iżda mistoqsi jekk se jippubblika l-lista tal-persuni li xtraw passaport Malti ma kommettix ruħu li jagħmel dan. Il-viżjoni tiegħi anke f'dan ir-rigward huwa illi fejn hemm sors ta' dħul għal pajjiżna, fejn hemm sors ta' dħul għal pajjiżna li huwa leġittimu u qed nirreferi għal programm ta' investiment ċittadinanza, jiena kommess li nippreservah. Mistoqsi jekk jagħtix whistleblower status lil Marija Efimova anke hawn huwa naqas milli wieġeb, kif għamel ukoll meta mistoqsi jekk hux lest jagħti proklama lil Jurgen Fenech. Mistoqsi mbagħad jekk kieku jkun Prim Ministru jitlobx li tkun investigata ta' min hi Grant u ħarab milli wieġeb u qal li l-inkjesti jrid jitlobhom il-Kummissarju tal-Pulizija. L-investigazzjonijiet isiru mill-Kummissarju tal-Pulizija, hemm it-tieni metodu li investigazzjoni tista' tiġi mmexxija mill-Maġistrat Inkwirenti. Dwar l-Avukat Ġenerali u jekk hu bħala Prim Ministru jressaq mozzjoni fil-Parlament biex jitneħħa u stieden lil kap tal-Oppożizzjoni biex jirressaq din il-mozzjoni. Jien nistieden il-Adrian Deli għandu kull fakultà li jressaq din il-mozzjoni. Qajjem ukoll il-punt dwar ix-xogħol fantażma li ta' Keith Kembri lil Melvin Tewma. Hawnhekk Robert Abela qal li din hija kultura li n-nies imorru Kastilja għal ġob. Il-kultura illi n-nies jersqu għal politiku għal ġob hija realtà f'pajjiżna. Il-kandidat ta' tmexxija tal-Partit Laburista tkellem dwar il-pagi f'pajjiżna u qal li mhux se jagħmel wedi li mhumiex realistiċi. L-ikbar uġieħ ta' ras illi jiena nara fid-dinja tal-lum hija il-pagi baxxi. Għandna realtajiet ta' persuni li qed jgħixu pagi ta' 500 euro fix-xahar. Realtà, pagi taħt il-minimum wage. Jiena mhux se nagħmel proposti illi ma jkunux reali li ngħid kulħadd se jsir sinjur. Ir-realtà hija li l-ħaddiem iż-żgħir ma jistax isir sinjur. Robert Abela ammetta li mhux kulħadd qed igawdi mit-tkabbir ekonomiku fosthom ħafna li għandhom problemi bil-kirji tolin. Kif tista' inti jkollok 1200 euro paga fix-xahar jekk mhux inqas u jkollok 750 euro fix-xahar kera. U tkellem dwar il-problema dejjem tikber tal-housing. Ir-realtà turina li mhijiex biżejjed għax il-waiting list tal-Housing Authority tisboq dan in-numru bil-bosta. Sema wkoll il-fatt li għatawn ħafna anzjani li qed ikollhom iħorġu minn butom flejes kbar għall-mediċini u qal li hemm numru ta' mediċini li mhux jingħataw b'xejn u dan u pis li l-anzjani tagħna ma jifilħux għalih. L-istatistika hi dik illi u ma nistgħux naħarbu minnha. U għandna persuni li jinsabu fl-età pensjonabbli tagħhom li huma f'riskju ta' faqar. Robert Abela jammetti li minkejja l-ftaħir kollu dwar it-tkabbir ekonomiku ninsabu f'sitwazzjoni fejn hawn il-faqar, problemi ta' housing u korruzzjoni li waslitna fil-kriżi preżenti.